Messaġġ dirett mill-Isqof Joe Galjakurmi għal gradwati l-ġodda tal-Università ta' Malta, messaġġ ta' twissija kontra ir-reba u l-kilba li ġib magħha l-korruzzjoni fis-soċjetà. Fl-omelija illi wassal it-tlieta fil-għaxija l-Isqof fakkar il-gradwati l-ġodda li l-bnedmin maħluqin biex jaqdu, jħobbu u jagħtu servizz xieraq u li permezz ta' hekk jistgħu jilħqu l-milja f'ħajjithom. Kien hawn fejn ħeġġiġhom biex iħarsu l-professjoni tagħhom mhux bħala mezz kif jitkabru fuq l-oħrajn u jħossuhom superjuri imma bħala sens ta' servizz. L-Isqof Galjakurmi ħeġġiġhom ukoll biex jieħdu l-impenn li jelbu l-kilba l-flus, ir-reba organizzata, it-tentazzjoni tal-korruzzjoni, il-mewġa li teqret l-ambjent u tkerraħ lil pajjiżna u awguralhom għall-futur tagħhom u nkoraġġihom biex ma jaqtgħux qalbhom jekk qegħdin fil-fażi li jfittxu x-xogħol jew ikomplu l-istudji tagħhom. Talab ukoll għalihom biex ikollhom il-fiduċja falla li jakkumpanjahom dejjem u biex jagħmlu it-tajjeb konvinzjoni sabiex jagħtu l-aħjar kontribut possibbli għal soċjetà aħjar.